Nhar is-Sibt li ġej se jsir l-early voting għall-elezzjoni ġenerali fejn daw kollha li fit-30 ta' Mejju se jkunu msifrin jew se jsirilhom intervent mediku huma eligibbli li jivvutaw sabiex wieħed ikun jista' jivvota nhar is-Sibt li ġej irid jilħaq japplika sa nhar il-ġimgħa li ġej. Apparti minn hekk nhar is-Sibt li ġej se ssir ukoll il-votazzjoni fid-djar tal-anzjani bid-dokument tal-vot irid ikun f'idejhom sa nhar il-ġimgħa. Intant dawk li m'għandhomx id-dokument tal-vot wieħed irid jiġbor il-vot b'mod personali mill tal-pulizija u dawk il-lokalitajiet fejn l-assa hija magħluqa, il-vot jinġabar mill-kunsilli lokali. Wieħed jista' jiġbor il-vot f'dawn il-ġranet u l-ħinijiet l-24 ta' Mejju sal-ġimgħa 22 ta' Mejju bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija. Is-Sibt 23 ta' Mejju bejn it-8 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija u l-Ħadd 24 ta' Mejju bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar ta' min ifakkar li biex tkun tista' tiġbor il-vot titturi l-karta tal-identità.